Dak li jista' jitqies bħala l-aktar mobile infittex pajjiżna jibqa' mitluf jew tal-anqas hekk jidher. It-tnejn filgħodu fil-qorti intqal li l-Kummissarju tal-Pulizija kien informat li d-data telefonika ta' Keith Schembri li tinsab f'idejn il-Pulizija tibqa' suġġetta għal inkjesta maġisterjali li għadha għaddejja u li għal daqstant ma tistax tingħadda lill-qorti. Dan għaliex il-kodiċi kriminali jgħid li informazzjoni li tkun tagħmel parti minn inkjesta maġisterjali ma tistax toħroġ fil-pubbliku sabiex ma jkunux preġudikati l-investigazzjonijiet. B'hekk il-Kummissarju talab li l-qorti tirrevoka d-digritt tagħha li kien jordna li din informazzjoni tgħaddi f'idejha f'dawn il-proċeduri legali. Din it-talba saret minn Jorgen Fenek bħalissa akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, li qed jitlob li l-Ispettur Keith Arno jitneħħa minn fuq il-każ tal-investigazzjoni dwar l-assassinju. Fl-istess waqt ingħad li din id-dejta ma teħdiċ mill-mobile li Schembri qed jinsisti li kien tilef. Il-famuż mobile intilef momenti biss qabel dak li kien lit il-leminija ta' Joseph Muscat spiċċa arrestat f'daru fil-Meliħa. Schembri inġabar mill-Pulizija nhar is-26 ta' Novembru tal-2019 wara li kien qatta l-biċċa l-kbira tal-lejl għand l-eks Prim Ministru f'Bur Marrat, kif jiġdu l-filmati li kienu nġibdu mill-kru ta' Net News. Mal-arrest mistoqsija għaddi l-mobile tiegħu lill-Pulizija, Keith Schembri kien stqar illi kien tilfu.